Il-bajja ta' Intuta magħrufa aħjar bħala Paradise Bay tinsab aktar nadifa minn qatt qabel hekk kif kienet fiċ-ċentru ta' żewġ tindifiet li saru minn numru mdaqqas ta' attivisti. L-inizjattiva bdiet minn kumpanija tal-gaming lokali illi magħha naqdu l-għaqdiet ambjentali żibel No to Plastic Malta kif ukoll l-attivist ambjentali Raniero Borg. Dan wassal biex fl-ewwel clean-up li saret f'Mejju inġabru biċċiet tal-injam, mijiet ta' tappijiet tal-plastik kif ukoll xbiek tas-sajt u saħansitra krakar tal-baħar. L-qdiet ambjentali rritornaw fil-jum dinji dedikata għall-oċeani nhar is-Sibt li għadda fejn iffukaw ukoll fuq il-qiegħ tal-baħar minn fejn fost l-oħrajn ittellaw il-bċejjex ta' dajsa li kienet marqa. Biex sar dan kien hemm bżonn l-għajnuna ta' diversi għaddasa kif ukoll dajsa li għenet biex jittella ammont inkredibbli ta' skart miż-żona. Mal-wasla fuq l-art dawk involuti nġabru flimkien ukoll biex jisseparaw l-iskart. Sfortunatament iż-żona li tnatfet hija magħrufa l-ammont ta' skart li jinġabar fiha. Dan anke minħabba li l-mewġ ikaxkar ammont kbir ta' kull tip ta' skart għal fuq il-blat. Din is-sitwazzjoni tixet il-problema globali tal-iskart illi qed iniġġes l-ibħra tagħna.